Wara nofsinhar tajjeb lilkom is-segwaċi tal-Kamra Sportiva fit-tmiem Grand Prix tal-Belġju mill-iktar kumbattiv u llum kif qegħdin taraw minix waħdi jew xi ħadd qiegħed wiċċu għaddaw ħafna u għaldaqstant tlobna jidħolna jagħmel naqra overtime għall-kawża. Rendu sellimlek l-ewwel net. Kellimlek Antonello, grazzi tal-istedina, insomma, kif tinsab? Kif inni, kif ninsab, ngħidu li mhux ħażin, ngħidu li mhux ħażin. Inġaħx huwa. Tajjeb, tajjeb. Inti mut nsaqsik bħalissa. Imma Eja nitlu fit-telli anfisa, nibdew. eżatt nagħtu rendi kont tar-riżultati qabel xejn. Il-podju tar-rebbieħa din id-darba George Russell jirbaħ fuq Sir Lewis Hamilton doppjetta Mercedes. Fit-tielet post spiċċa Oscar Piastri fuq McLaren. Charles Leclerc ir-raba' tim tal-Ferrari, Max Verstappen il-ħames għal Red Bull, Lando Norris is-sitta McLaren, Carlos Sainz is-seba' Ferrari, Sergio Perez it-tminja Red Bull, Fernando Alonso 9 Aston Martin, Esteban Ocon l-10 għat-tim ta' l-Alpin. L-aktar dawra veloċi kienet ta' Sergio Perez minuta 44 7:01 l-ebber 44 u hija fil-fatt ir-rekord ta' trakka. Jiġifieri il-Mexico għamlilna dan ir-rekord. Imma first things are first, Andrew, naħseb illi nħalli nara mikrofonu fidejk. No one saw this coming. Ħadd mara din ġejja fakrukum kollha qegħdin b'xandira diretta l-kull min jixtieq jintervjeni magħna feel free to do so. Drew, ħanħalli naqa' fidejk. Żgur, ara, Antonello, nelaboraw, żgur, ħadd ma basar il-Mercedes jirpullhom laqasin. Marru aħjar, marru mhux ħażin fil-qualifying il-bira, nibdew hemm. Hamilton kien viċin anzi li jieħu l-pol, ma kienx daqshekk il-bot. Ovvjament, meta nqisu l-fatt li Max Verstappen kulħadd kien konxu li se jieħu 10 place grid penalty. Ġifieri f'dak l-aspett. Fil-fatt kull ma spiċċa laqas 1/10 il-bot minn Leclerc li beda fil-fatt pole position illum. Li ħassejt il-bira ma ninsewx li kienet ix-xita. Allura ħassejt li naħseb fil-fatt il-McLaren għandur naqa' fuqhom ma tantx marru tajjeb il-bieraħ kienu daqsxejn diżappuntanti kolli nistqar, imma isni ħassejt li forsi l-ħabba kienet ix-xita, forsi l-karozza kien hemm naqra kompromess bejn downforce u straight line speed. Li l-bieraħ minħabba x-xita favorixxiet iktar id-downforce, imma by and large jekk huma kienu konxi li t-temp illum ma kienx ħatkun bix-xita kif fil-fattek ġara. Kien jaqbillek ma tmurx overboard, ħanajtek bid-downforce. U jien ħassejt li forsi l-Mercedes kienu marru naqra overboard. Imma insomma, Hamilton telaq tajjeb, ħal tieni post minn Perez, żamma wara l-ewwel straight, wara l-kemm straight, u eventwalment mhux ħafna wara l-pożizzjoni ta' Leclerc. Żamm il-pace vera eċċezzjonali Hamilton. Jiġifieri deret ċara pjuttost kmieni li kien il-favorit jirbaħ it-telliqa tal-lum naħseb, imma nafx forsi inti taħsib biex mod ieħor, imma der li kellu l-pace biex jirbaħha very early on, ngħidlek. Le, fimni, kif sa ċertu punt naqbel miegħek li Hamilton u mbagħad once li ħalqu ċ-ċata kien il-favorit li jirbaħ it-tellieqa li ma stennejniex il-Longland Russell mbagħad, Le, għax kulħadd fl-ewwel 8 issa wara bil-fatt li Sergio Perez għamel tielet bidla lejla aħħar biex ħal fastest lap mhux naf jien, ma ejja ngħidu conventionally. Marru għal two-stop strategy. Iżda Russell iddeċieda jmur għal one-stop fejn minnu. Sinċerament dak il-ħin meta ishom isni rajthom ħajmorru one-stop,
et might as well jipprova. Jien ħassejt li ma kellux xitlef dak l-istadju, realistikament kien u rebaħ li għazewa, mbagħad Hamilton, Piastri, Leclerc u Verstappen kif għedna. U kien wara l-ewwel tlieta li kienu at that time, Hamilton, Leclerc u Piastri. Verstappen kien ġa daħal realistically kieku Russell daħal kien ikun undercut u chances li jaqbżu kienu jkunu minimi l-ewwel waħda. Kien ġa qudiem l-oħrajn għax kien qabeż il-Perez waqt it-telli anfisa. Jiġifieri hemm dak l-aspett. Imma mbagħad Russell ma kellux xitlef, worst case bejn tispiċċa l-5 u tispiċċa s-7 post għalija might as well tieħu sogru. Imma kif kompla javvanza tul l-istin, bdejt inħossni konfidenti li da attualment se jkollu riżultat tajjeb. Forsi ma konx għadni ċert li jirbaħa, iżda iktar ma għaddew il-laps, iktar kont kważi konfident ċert li jġib podium. Għax il-pace veru kien iktar slow minn dawk li bidlu fit-two-stop, ma kienx qed imur iktar slow u sempliċement jiggrava, ħafna drabi jekk jiġri bid-degradation, bl-effett tad-degradation, il-pace jaqa' u mbagħad jew jaqa' f'salt, jew ikun qed jaqa' aggressively in the first place, ikun steep drop-off. L-ebda minn daw ma ġara, la kien hemm steep drop-off. Ħaġa li forsi ma stennejx. U mbagħad il-fatt li ma kienx hemm steep drop-off ma kienx u tu ma kienx qed ikollhom pace advantage partikolarment b'saħħtu Verstappen, laqas Leclerc, Piastri. Naħseb kien hemm żewġ fatturi. L-ewwel li it-tieni pit stop marritlu naqra ħażina għax daħal naqra sparat iż-żejjed. Fatt il-pit stop kien xi 4.4 jidirli kollox. Ġaġek, dak l-ilma. Easily tilef sekonda u nofs, ħanajtek, just ħabba dik il-pit stop. Sekonda u nofs effettivament jaf switu rebħa lill-Oscar. Jaf switu rebħa żgur. Li dan dam lap jew tnej iktar mill-li rid biex jaqbes il-Leclerc, tajjeb infakrek, kien hemm ħin minnhom ipprova jaqbżu ma rnexxilux. U t-tieni darba qabżu just about. Seta' easily ma qabżux hemmhekk u hemmhekk kienet tkun game over għalih. U fil-verità il-pace bej Russell, Piastri, Russell ma kienx qed jaqa' bil-pace drastically, ma kienx qed ikollu drop-off. Kellu passi regolari ħafna anzi, u fil-fatt kienu kumment minn segwati tagħna siru mifsud fejn qed jgħidilna Hamilton ma rridx jidħol għalhom li test kienu tajbin kien it-tim li daħħalhom. Forsi hawnhekk hija kwistjoni ta' wara kulħadd bravu, ngħidlek hekk. Għax hemm l-aspett ta' fejn nafu x'kien jiġri kieku baqa' barra. Russell wera li kienet possibbli tagħmilha. Biss imbagħad kienet potenzjalment tħallihom esposti il-Mercedes. Kienet naqra każ ta' Hamilton kellhom la darba daħluh qatt ma kien se jiġi qar mit-tieni realistikament f'dak l-istadju. Waqt li Russell kien il-ħames at that point fil-verità, billi tibqa' barra. Alright, jerġa' jaqa' l-ħames, ġara b'daqshekk. Ħadd riskju, ipprovajt, tajtu ċans għal-rebqa. Fil-verità anke jekk ikun qabżu Hamilton u Piastri kienet tkun relattivament strateġija tajba. Aħseb wara li rebaħ. Imma mbagħad stajt might as well ma kellhomx jitilfu. Hamilton iktar kellhomx jitilfu, naħseb bil-kieku baqgħu barra. Kienu kun hemm sogru li alright ikunu Hamilton l-ewwel Russell it-tieni, iżda mbagħad Leclerc, Piastri, sogru dejjem qed ngħid għax
Russell irnexxielu jħaddimha b'xi mod jew ieħor li jalqu u eventwalment jispiċċaw jaqbżuhom it-tnejn. Forsi punt li rrid ngħid dwar il-McLaren naħseb illum ma kellix pace advantage partikolarment b'saħħtu biex qabżu fuq l-straights, fil-fatt kif qedlek qabel Piastri anżaħ biex qabeż il-Leclerc għalkemm imbagħad ħarablu b'mod konsiderevoli tqanżaħ ħafna. Jiena Italija. Qatt ma rnexxielu jaqbeż il-Verstappen la darba mbagħad telef il-pożizzjoni fit-trakka. Jiena Italija fejn tħol McLaren illum ara. Ħalli nuħu l-approach ta' tazza nofsa mimlija u għonek se nidħol naqra jiena wkoll fl-affari fit-sens illi tazza nofsa mimlija għaliex se naraw anki jiżet il-qudiem jibna Minn punti. ftit imma sorta naqqasna distak fil-kampjonat tal-kostrutturi. Jittazza nofsa vojta għaliex Norris kellu tellaqdi sistonu. Ħażina mill-iżbal fil-iżbal, baqa mwaħħal wara Verstappen, strateġija li ġtu ħażin, onestament l-lum ħassna għad-dizappuntat mit-tellaqa ta' Lando. Minna ħal-oħra Oscar kompra l-istrixxa tat-tim illi issa jidher li għandna 11 podju konsekuttiv. Kien bidu li jirbaħ it-tellieqa, jiġifieri u wkoll taqlaq ukoll fil-klassifika tas-sewwieqa li ħanaraw iżjed il-qudiem, jiġifieri min irid jara t-tazza nofsa mimlija jgħid bħali naqqasna id-distak fil-klassifika tal-kostrutturi. Min irid jara t-tazza nofsa vojta jgħid tellieqa opportunità oħra mitlufa ta' Zach Brown u Andrea Stella. Jiena neutrali fuq għal-affari. Biex ikolli nkun onest, jien ikolli nara t-tazza nofsa vojta hawnhekk għall-McLaren illum. Veru li naqsu d-distak huwa veru dak l-aspett li qed tajt inti fil-fejt tal-kostrutturi, iżda fil-kampjonat tas-sewwieqa Verstappen kabbar il-vantaġġ għalih illum daqs li kieku rebaħ. Imma ifimni, Andrew, din għattira kofera, għamil taħseb ġumassina ntaqtaq ukoll. Għalija titħares li il-kampjonat tas-sewwieqa wkoll. Jien minix qed inħares li il-kampjonat tas-sewwieqa, qed inwiss il-bot u Trid inkun onest fuq il-kampjonat tas-sewwieqa mbagħad ngħidilek. Ma naħsibx li realistikament għandna ċans għal kampjonat tas-sewwieqa, kampjonat tal-kostrutturi iva u nemmen bisħieħ u l-kampjonat tas-sewwieqa għadna wislu Andrew. Ara, jiena naħseb li tqila, biss jiena għalija Norris mis-suqijat dieħel għas-summer break ferm iktar viċin minn Verstappen, jiena nemmen li kien hemm iċ-ċansijiet u McLaren għax huwa il-ġimgħa l-oħra, Norris għax huwa. Sal-Ungerija, Andrew, sal-Ungerija, jiena ħansemmilek, tliet titlielaq li għarmejna, waħda minnhom li kont preżenti għalija jiena, Silverstone, opportunità mormija. Alright, fil-Kanada, meta is-safety car ħadet ilna dak li tatna f'Miami. Forsi marret kontrihom, sfortunata ħa. U fl-Awstrija, issa vera li ġara l-ġab. Kważi, vera, le, Awstrija u. Ara, hemm żewġ fatturi, anzi ndur lura fuq l-Awstrija. Hemmhekk Verstappen seta' jilgħab karta li għaf li Norris kien iktar id-disprat biex jaqbes ħalli jagħlaq il-gap u forsi seta' jilgħab aktar minn dak l-aspett, seta' jilgħab fuq dak. Infatti sa ċertu punt hekk ġara meta ħabtu. Jiena ikolli nkun onest, għalija xorta trid tibqa' vera probabbli ma nħoss li jirbaħa, xorta nħoss li Verstappen jirbaħa, imma xorta trid tara li timmassimizza kull opportunità għal kampjonat tas-sewwieqa. U għalija l-Ungerija ma kienx massimizzata, I stand by it. Kienet mismanaged minn McLaren. Illum disappunt li Verstappen spiċċa qudiem Norris, għalih daqs li kieku rebaħ. U anke fuq il-fatt li naqsu l-punti fil-kostrutturi li huwa veru, meta tqis li laqqas spiċċaw
tqis li Verstappen beda fi-11 post illum. Il-fatt li l-McLaren ma rnexxilhomx jispiċċaw biż-żewġ karozzi quddiem iż-żewġ karozzi tar-Red Bull, naħseb għandha titqies naqra diżappuntanti iva, għax setgħu għalqu l-gap iżjed illum, naħseb there was a chance there for the taking illum. Nasab biex naqbel miegħek. Erħilu r-rebħa, mhux għal-rebħa qed ngħid, naħseb għalkemm għalqu l-gap setgħu għalquha iktar illum għalija fil-fema tiegħi. Nasab biex naqbel miegħek għal-fatt li kif qed ngħidu Lando għamel tellieqa oħra diżastru. Għandna xi ftit messaġġi wkoll ħalli sakemm qed nanalizzaw it-tellieqa wkoll nkunu qegħdin ninteragġu magħkom li qegħdin tibgħatulna l-messaġġi. Mark Trapani, kumment interessanti, għandna żewġ kumment interessanti. Mark Trapani, DRS sar plus less degradation għamlu diffiċli biex ikun hemm overtakes, imma naqbel assolutament. Fejn jekk Mark hawnhekk għal għarajna overtakes. Mhux għal postijiet ta' fuq, imma fil-midfield rajna ħafna overtakes. Ma nafx għandu għandek xi kumment fuq ta' Mark qabel ma naqbel. Ta' DRS, sinċerament ikolli naqbel ftit miegħu. Rajn inqas overtakes milli naraw is-soltu ġewwa Belġium. Kienet iktar anżieħa biex jaqbżu fil-chemistrate fejn snin ta' qabel. Inħoss li ċertu overtakes kienu jkunu iktar straightforward. Ma jfissirx ma rajniex overtaking across the board bħalma qed tajt int, imma fl-istessin naħseb għamlet differenza żgħira. Degradation jidher li ma kienx gravi daqskemm forsi bsarna. Russell kien case in point ta' dan. Li fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri veru. Imma b'kemm kapaċi timmaneġġja test ukoll, Andrew. Ovvjament dependi mis-sewwieq u kollox. Imma id-degradation isu kulħadd daħad bl-assumption li llum two stop. Ħinsta fil-verità kien hemm opportunitajiet biex tħaddem one stop, jien sinċerament xi ħadd li niskanta kif ma pprovawiex kien Carlos Sainz. Ikolli nistqar li skantajt li meta waslu fej waslu ma pprovawiex il-one stop. Sainz fil-fatt kellu. Jisom ipprovaw naqa' strateġija tan-nofs which went nowhere. Le, fil-fatt Sainz beda b'strateġija alternattiva kellu stint twil ukoll. Imma efifni. Ma rnexxielu xi jasal iktar mis-seba' posti. Qabel ma morru nitkellmu fuq il-Ferrari, ħalli naqraw għal-messaġġi l-oħra jekk jogħġbok. Clayton Healy, Oscar qed ikun aħjar minn Norris. Ħefidni, Oscar kulħadd jif li sewwieq kapaċi, ilna nafu li sewwieq kapaċi mill-Formula 2. Lando qed jidderu din ħafna fit-tluq, imma jiena ħanejtek Clayton, nagħmel li għandna żewġ sewwieqa validi. Minnaħa l-oħra. Joseph Calleja, Mercedes irdu jikkaverjaw l-Leclerc u Piastri u daħlu l-Lewis bil-kondizjoni li jekk ikollhom periklu minn Piastri, ħalli jgħaddu forsi jibqu bid-DRS wara Lewis. Norris naħseb li seta' kellu strateġija aħjar fuq il-kumment ta' Joseph, dan supporter tal-Mercedes li wkoll inserna li fuq ukoll. Isni xatlek jien fil-verità bli għamlu Hamilton, more or less għal dak li qed jien. Qabel miegħek. Taw lilhom infisom ċans aħjar rebħa forsi kieku baqgħu bit-tnej one stop, kienet tkun iktar riskjuża l-affarijiet, kien kollhom iktar pressure u affarijiet oħra. Ħandur fuq. Għandek xi kumment ieħor? Le, kont se nibda nitkellem fuq il-Ferrari. Mela, jien dan kont tara video ta' Carlo Vanzini fej għamel tliet minuti fosi għallhom isma' ma nafx fejn ħafna attakki u jew neżaltaw jew nkella bil-moral baxx. Jiena li l-Ferrari għall-istandard li għandhom bħalissa, naħseb li Leclerc kellhom tiġrija pożittiva. Sainz ippruvaw jirriskjaw l-istrateġija alternattiva u fallitilhom. Ovvjament hekk hawn xi tifożo li jixtieq jgħid tiegħu, nieħdu pjaċir nisimgħu. Femtu inti kif rajt it-tilqa tal-Homer Drum? Ta' Sainz, naqbel ma' ironikament, bdew jissograw bl-istrateġija alternattiva. Però nħoss li vera kien hemm ċans jissograw b'one stop għax vera ma kellhomx jitilfu billi jagħmluha. Mistom ġeddew iktar bil-hards, ġebdu iktar,
4-5 steps ta' kull ma kienet tieħu. Infatti ma tantx Jippruvaw tamu bil-video. X'għad? bejn mela bejn l-ewwel u t-tieni pit stop l-istint kien Dik oħra ħaniġi għaliha fil-fatt. Ma nafx għala l-ewwel, missom l-ewwel net potenzjalment estendew bil-hards fil-bidu. U mbagħad iskantajt kemm daħluh malajr minn dak il-mediums isom la Super provaw medium. ħaġa. U laqqas oħra, rajtom ippruvaw xi ħaġa tan-nofs li mbagħad fallit. Inutli induru mal-lewża. Għax għalija kien hemm x'tipprova ma għax mi-verità Sainz kien lura fil-grid. Ma jkollokx titlef palma ġara sa ċertu punt Brasil li ma kellux xitlef illum. Imma Għalhekk ippruvaw l-istrateġija alternattiva l-Ferrari? x'għad? Għalhekk ippruvaw l-istrateġija alternattiva Min l-Ferrari? għalija ipprovawha. Imiktar isom mbagħad ma they bailed out too quick fil-fema tiegħi. Isom qataw qalbhom minna malajr wisq. Naqbel miegħek. Perez, illum rajna l-aħħar tiġrija tiegħu? Jien nisuspett li. Ma nafx. Minix ħan eskludija. Ifhem, jien hekk iżommuh pjaċir jagħmlu li ta' voltieri. Bir-rispett kollu lejn is-supporters tar-Red Bull. Nafx. Għalija l-istess mod li huwa riskju iżomm il-Perez huwa riskju ddaħħal il xi ħadd ieħor. Ġifieri m'hemmx clear answer fil-fema tiegħi fuq din. Almenu jekk itabulu, rasu se jtabulu, rasu bil-konsolazzjoni li għamel il-rekord ta' trakka ta' sport. Illum relattivament, ma marx l-art li għatijaw points wise, imma meta tqis li beda fit-tieni post. Konti pretendi jispiċċa imqar qudiem Sainz, Xorta ma naħsibx li Helmut, Marco, Christian Horner kienu qed jippretendu dawn ma tantx hemm biex jkun slab. Ta' min isemmi li nhar it-tlieta. Hemm xi meeting intqal. Le, mhux apart il-meeting, se jkun hemm xi shootout session bejn Ricciardo u Lawson, volli. Jiena kif qed nara, hemm żewġ scenarios. Jew itajru l-Perez mix-xena kompletament jitla Ricciardo u Lawson floku. Jon kella jibqa' hemm Perez u naraw li Ricciardo jtir. Flok u Lawson floku. Possibbli wkoll. Jiena isni kif qed nara, Lawson ħanaraw wara s-summer break, però u naħseb forsi ħankun naqra qed nieħu naqra sogru, ma naħseb li Lawson ħanaraw wara s-summer break. Kif ukoll l-istorja tiżvolġi f'affarijiet oħra ma nafux. Speaking of, ħanamlu ftit fuq tas-sewwieqa, hemm min jaħseb li Carlos Sainz qisu ġie perswas imur mal-Williams, hemm min qed jaħseb skont kummenti li rajt. Issa aħna konna deħlin. Bis-sendu, ma nitkellmux issa fuq transfer market, issa l-ġimgħa d-dieħla mbagħad se nagħmlu programm apposta ġimgħa l-ġimgħa. U mela ma naħseb hemm ħafna fatturi li jagħti iridu jiġru minn dak l-aspett. Imma naħseb ta' Perez għalija Ricciardo mhux li tajjar ħafna nar. Ġifieri għalija daħħal Ricciardo flok Perez is just as much of a risk, in my opinion. Eżatt. Forsi l-fatt li huwa number 2 għandu esperjenza ma' tim kbir. Forsi l-motivazzjoni li. Ejja ngħidu hekk, ejja nsaqsu d-domanda retorically. Jgħid jelbu McLaren li kaċċew fil-kampjonat tal-kostrutturi, forsi naħseb dawk il-motivazzjonijiet li jistgħu. Però bl-istess mod, u di li qed ngħid, hemm garanzija li Ricciardo jmur ħafna ħjar minn kif sejjer Perez bħalissa, jien m'iniex konvint fuq. On form le. Ġifieri ma tistax tgħid li hija an objective decision
li objectively l-argumenti huma partikolarment b'saħħithom favur Ricciardo ħanajtek. Eżatt, nistennew u naraw nħeġġukom issegwu segwu l-paġna tagħna għaliex malli jkun hemm xi aħbarijiet fuq ir-Red Bull jew intellaw reel jew intellaw xi video ta' reazzjoni fuq dan l-aspett. L-aħħar żewġ postijiet tal-punti ħaduhom żewġ ex-teammates. Fernando Alonso li għada jala l-età ta' 43 sena għal gubri wkoll l-Alonso u Esteban Ocon illi fuq dik l-Alpin versjoni Wolverine biex nkomplu mat-tema tar-rima li bdejna wkoll il-programm tal-lum iġib l-aħħar punt iġib l-aħħar punt għat-tim Franċiż illi wkoll kellu se jkollu bitla li xbruna famin se jinqala minn il-prinċipal tat-tim dak it-tim ukoll rridu naraw naqra ser Ix-xnijatu ma' jiġri. Antonello li xaħat jismu Oliver Oaks huwa msemmi għat-team principal flok famen Kap tat-tim tal-high-tech tal-Formula 2 ta' Formula 2 eżatt. Iżda Kollu. ovvjament għadna ma nafux eżatt. Eżatt. Għalbin, il-fatt li l-ħin kollu qed jinbidel team principal ma nistax nifhimha jien. U issa issa Briatore, Vondiri. U dak għalija b'tek ieħor imma mhux ħanidħol f'dak id-diskussjoni. U hemm affarijiet oħra. Il-fatt li lek bidel team principals reflek. Hemm xnijati laqqas ħajibqgħu b'Renault Magna Renault. Long run. Eżatt. Se jmorru mal-Mercedes. Dak huma li xnijat. Ma tantx tidher li team f'ambjent partikolarment healthy tantu hekk Ocon għax dak attwalment issa nafu żgur se jitlaq minn dak it-tim biex imur mal-ħass biex tara kemm. Issa veru out of contract, forsi ma rridux imma ma tantx tista' tgħid li tkun trid tibqa' ġo dak it-tim laqqas għalija. Eżatt. Qed nitkellmu fuq xnijat, possibilment ukoll mill-ġdid, mill-ġdid se niddiskutu żjed il-qudiem, jaf tkun ukoll l-aħħar tal-laqgħa ta' Logan Sargent li spiċċa f'18 post missa dik naraw it-tim tal-Williams sera ħawdu fuqha. Mela, nagħtu naħar sar il-klassifika tas-sewwieqa għaliex il-ħin Nistgħu. ħarbilna ukoll mela il-klassifika tas-sewwieqa li kif Andrew korrettament għalilna id-distak bejn Verstappen u Norris kiber, Verstappen 275 u Norris 197. Distak ta' 78, tlet titliela, tlet repiet tiġi. Eżatt. Leclerc 174, Piastri 164, Oscar li issa tela fil-raba post, Sainz, Hamilton, Russell u Perez fl-ewwel 8 postijiet. Piastri tela raba Andrew. Iva, pero daw min ħajiftakek għax ġejt ir-raba u mhux il-ħames. Eżatt. Kampjonat tal-kostrutturi u mbagħad il-kampjonat tal-kostrutturi illi jiena nista naħseb xorta rrid inqisha tellaqa bejn tlieta li xek naraw għal-klassifika 84 punt bejn ir-Red Bull u l-Ferrari. Tistak bejn il-McLaren u l-Red Bull issa waqa għal 64 naħseb rittajt bejn Red Bull Ferrari. 404 kontra 340 jien għandi. 404 Red Bull, McLaren 361, Ferrari 340. Esattament. 64, mhux 84. Għandek raġun inta 64. Prosidentu fodej. Id-distak emmiet voldiri il-ħomor s-sittimim minsu xorta ġewwa lissa. Mercedes 284, Aston Martin 71, Vicar 33, Haas 27, Alpina 10 u Williams 4. Vera doppla punt, vera Eżatt. gravi. Eżatt. Meta tara klassifika tal-kostrutturi, tara forma li għaddejt fissa minna għeddu. Fej qed tarakom. Li mhux qed nara xaħat il-ħin kollu ikun dak it-tim li jnaqqar l-iktar jieħu l-iktar punti b'mod konsiderevoli minn telqa l-oħra. Isa
jiena naħseb it's a two horse race imma fil-verità hemm żewġ tiżwiemel oħra li tajbin biżejjed biex jitfgħu b'saten fir-roti. U dijet naraw anke fejn jidħol speċjalment il-klassifika tal-kampjonati tas-sewwieqa. Fej isek għandek apparti Verstappen qiegħed hemm fuq u Red Bull bdew l-istaġun dominanti. Le, mhux hekk. Għalkemm m'għadhomx dominanti Red Bull, ma jidirx li hemm xi ħadd konsistentement l-aqwa tim minn flok ir-Red Bull bħalissa bħallhom pereżempju Red Bull Mercedes. 1-2. Il-ġimgħa l-oħra Red Bull McLaren 1-2. Bl-istess mod, pereżempju l-Ingilterra rebaħ Hamilton, issa Russell Mamer spiċċa kellu jirtira. McLaren mhux tiskorjaw insomma le għax Piastri jdir li spiċċa raba imma again il-problema jekk Verstappen jirbaħ lek tellieqa il-massimu li tim ieħor jista' jikseb iktar minn Red Bull huwa 34 huwa 9 punti iktar minn li kieku Verstappen jieħu 25 għal-rebqa. Jiġifieri ġa qed tara dak l-aspett m'hemmx dik ix-xaħat m'hemmx dik il-konsistent. Red Bull bnew il-vantaġġ fil-bidu u nħoss li jaf tkun tiswa kollox issa għax ma jidirx li hemm. Għax hemm ħafna żwiemel f'salt u wieħed. Ma kif qed ngħidu, kol qatra tot, għalhekk jiena l-uħriġ bl-argument pożittiv illi ħadna 8 punt, naqqasna 8 punt il-vantaġġ, vera tgħid li ftit, imma kull punt jgħod. Le aħjar mix-xejn, jien qedlek aħjar mix-xejn, biss inħoss li kienet missed opportunity, I stand by that. 100%. Li naqra iktar miss dillhom, mhux neċessarjament għal-rebqa tat-tellieqa, imma setgħu għalqu distakk iktar. Il-kwestjoni biex tkun qed tagħlaqa b'mod aggressiv trid ikollok ir-rebħiet. Le, mhux hekk. U li sewwieq l-ieħor tiegħek jispiċċalek l-ieħor jispiċċalek mal-ewwel ħamsa biex tajt naqqart 35. Illum Mercedes għalqu distak minn mal-Ferrari biex intik 25 punt biex tara. Realistically biex vera tagħmel l-inroads u l-Mercedes qegħdin naqra lura, trid ikollok tkun qed tiggwadanja mill-inqas 15 punt race on race realistikament biex tajt hawnhekk vera għandna l-momentum. M'hemm ħadd li bena l-momentum issa f'salt wieħed. Għalkemm Red Bull m'għadhomx dominanti, ħadd ma bena l-momentum biex vera jisfidawhom. Eżattament, fil-fatt. Billi qed naqqar ġiex punti minn kull tellieqa. Minn trid tagħmel ħafna għatfadal 10 ta' 10 sprint. 10 sprint. Mela, kummenti oħra finali, Joseph Kalleja, Perez jur il-veru performance ta' Red Bull u naħseb li l-performance ta' karozza bħala problema u Rodney Garja qed jgħidilna forza McLaren, Red Bull from heroes to zeros. Forza kumment finali fuq il-kumment tal-performance ta' Joseph Du. Ta' Perez? Li Perez. Naħseb probabbli huwa veru li għax ngħidu kif nies sena oħra. Meta vera kienu dominanti, spiċċat-tieni. Eżatt. Għalkemm forsi tqanżaq biex ngħidlek. Hemm kien regolarment qed jispiċċa ma ta' fuq. Dis-sena m'hemmx dik id-dominanza biex iva jkun jista' jitla' iktar il fuq regolarment fit-tliela, speċjalment jekk ikollu xi qualifying ħażina. Ejja ngħidu li bħala packing order Red Bull bħalissa qiegħda t-tielet, ħa? Overall forsi Verstappen taf li għandhom ċans li jkunu l-ewwel dejjem, issu hemm dak l-aspett. Eżatt. Mela, naħseb. U issu l-packing order mhuwiex konsistenti, qed varja ħafna kif qed ngħidlek tellieqa l-oħra. Eżatt. Mela, naħseb li dak li kellna xi ngħidu għallum. Lem nfakkarkom illi dan il-video daqs nofsija 3 kwart jkun fuq il-YouTube channel tagħna, il-ħeġġitkom bil-titlu hemm ħalletak subscribe
ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi aħna noħorġu mhux ħanidbot regolari x'għandna bil-waqfa tas-sajf imma issa bil-mod il-mod irridu nerġgħu nibdew nirrankaw għall-istaġun tal-futbol. Ġimgħa oħra. Eżatt, Andrew, grazzi tal-illum inaqat magħna. Grazzi lilek Antonello pas-soltu. Issa għandna l-waqfa tas-sajf fejn tidħol Formula Wieħed biss Ekku. żgur ser ikollna il-programm tas-soltu tad-driver market li nista' dak imbagħad inħabbru fil-ġranet li ġejjin meta se joħroġ. U l-bqija naħseb illi għalissa dak kollox komplu segwuna li aħbarijiet u reazzjonijiet għal volo fejn tidħol Formula Wieħed. Il-kumplament tas-serata tajba u ħudu sib.